Is-silta mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju li smajna fl-ewwel qari llum għandha attwalità kbira għalina l-Maltin u l-Awċin. Aħna niċċelebraw dan l-anniversarju tal-lum l-Indipendenza 2021. Din is-silta mill-kapitlu 6 tal-ewwel ittra lil Timotju, San Pawl qiegħed jindirizza lid-dixxiplu għażiż li kien maħtur bħala lider mexxej kap ta' komunità. Kien bniedem żagħżugħ mimli ħeġġa. L-Apostlu missierna jeżortah biex ikun ta' eżempju u jevita l-insidji tal-ħajja ta' raj ta' bniedem responsabbli minn komunità. Minnhom San Pawl ħares lejn il-komunità nisranija u jirrealizza li hemm min waqt li jwarrab il-kliem tas-sewwa jimrad bil-marda tat-tilwim u kliem li ma jġibx li f'qejra u ġlied, tkasbir u suspetti ħżiena. Il-kelma tas-sewwa tnissel fid-dixxiplu u fil-lider sentimenti ta' ġustizzja, ta' tjieba, ta' fidi, ta' mħabba, ta' sabar, ta' ħlewwa. Dawn huma valuri meħtieġa fi kwalunkwe stat sovran, inkluż l-istat tagħna li twielet bħala stat sovran fl-1964. L-Apostlu missierna San Pawl ipoġġi sebgħu fuq pjaga attwali għalina li nħoss dover morali nindirizza f'din l-eżortazzjoni qasira tiegħi llum. Jgħidilna it-tjieba fiha qlieħ kbir tas-sew għal min kuntent dak li għandu. Kemm tkun ħaġa sabiħa li nieqfu ftit biex nirriflettu fuq dan il-kliem tal-Apostlu missierna. Għax fil-kelma tjieba jiena mhux biss nara il-pietas li huwa l-atteġġjament ta' devozzjoni lejn Alla, il-ħalliq ta' kollox u ta' kulħadd, imma nara wkoll ir-rażan u l-ġustizzja li huma l-bażi tal-armonija soċjali. Dan is-sens it-tjieba li hija wkoll ġustizzja soċjali fiha qlieħ kbir. Għax min hu kuntent b'dak li għandu jgħid San Pawl. Għax aħna xejn ma ġibna fid-dinja u xejn ma nistgħu nieħdu magħna. Sakemm għandna x'nieklu u x'nilbsu, dan għandu jkun biżżejjed għalina. Imma dawk li jridu jistanew jaqgħu fit-tiġrib u fix-xibka u f'ħafna xewqat bla sens u ta' ħsara li jitfgħu lill-bnedmin fil-qerda u t-telfien. Għax ir-reba għall-flus, il-għerq ta' kull ħażen. Kien ħtija ta' din ir-reba li xi wħud ħarġu barra mit-triq tal-fidi u nfnew b'niked kbir. M'hemmx għalfejn nieqfu fuq ġrajiet reċenti biex nifhmu kemm dan il-kliem tal-Apostlu missierna huwa kliem ta' għerf u ta' verità. Waħda mill-mardiet li qed jaħkmu l-Istat Malti jew lis-soċjetà Maltija aħjar huwa proprju l-marda tar-reba. Ir-reba hija espressjoni ta' individwaliżmu sfrenat. Moqdi jien, moqdi kulħadd. Jiena l-ewwel, it-tieni jiena, it-tielet jiena u jekk jibqa' jiena wkoll. Imma min hu kuntent dak li għandu, min bi gratitudni kbira jiekol il-ħobżna ta' kuljum maqluha bl-għaraq ta' ġbinu, b'qalb safja, b'kuxjenza retta, b'sens kbir ta' ġustizzja. Allura dan mhux biss ikollu biżżejjed, imma wkoll ikun ta' kontribut kbir lis-soċjetà. Waħda mis-sintomi tar-reba tagħna hija tkerrieħ tal-pajsaġġ Malti.
Aħna għandna bżonn inkerħu l-isbuħija ta' pajjiżna għal 4 soldi. Maħniex kapaċi nrażnu s-sens tagħna u nżewġuh mal-għaqal, mal-prudenza u noħolqu affarijiet bħalma huma binjiet u proġetti li huma estetikament pjaċevoli, li jagħmlu unur lill-armonija ta' pajjiżna. Mhux dan kien il-patrimonju li rċivejna meta nħarsu lejn il-bliet tal-Imdina, is-Swar, tal-Belt u tal-Kottonera, naraw mhux biss binjiet funzjonali, imma wkoll arkitettura armonjuża li taxxab. Nistgħu ngħidu l-istess għal binjiet li bihom qegħdin inġarfu s-sens sabiħ ta' pajjiżna. Mhuwiex sintomu ta' reba dan speċjalment meta mhux bil-fors qed innibnu biskop li nipprovdu djar fejn ngħixu, imma biex sempliċement nagħmlu iktar flus. U jekk wieħed jgħidli għax hekk indawru r-rota, imma bliema prezz. Bliema prezz. Ħafna drabi jekk aħna biex nuża l-kelma ta' San Pawl naqgħu fit-tiġrib u fix-xibka tar-reba, nispiċċaw biex inċaħdu mhux biss lilna nfusna u lil uliedna mill-kwalità ta' ħajja li tixirqilna, imma wkoll lill-ġenerazzjonijiet futuri. Aħna kollha, il-koll kemm aħna, ħerqanin biex ir-reputazzjoni ta' Malta tkun dejjem reputazzjoni li nkunu kburin biha. Imma qabel inwaħlu f'ħaddieħor u forsi fil-ġudizzju qiebes ta' ħaddieħor, ta' min nieqfu u nagħmlu eżami ta' kuxjenza. Forsi l-kilba għal flus faċli qiegħda teqret ukoll is-sinsla morali ta' pajjiżna. U xi kwalità ta' indipendenza nistgħu niċċelebraw jekk aħna skjavi tas-sens tal-kilba tal-poter u tar-reba għall-flus. Dawn huma istinti egoistiċi li ma jagħmlunix ħielsa. U jekk aħna niċċelebraw l-indipendenza tagħna u l-ħelsien ta' pajjiżna minn kull kondizzjonament kolonjali u militari, hemm bżonn nieqfu naħsbu. Imma aħna waqajna f'xi jasar, il-jasar tal-kilba tagħna stess għall-poter jew inkella għall-flus. L-aħħar sib tiegħi jdur lejn is-silta mill-Evanġelju ta' San Luqa. Ġesu jdur il-bliet u l-irħula jippriedka u jxandar l-Evanġelju. L-aħbar it-tajba tas-saltna ta' Alla. Mhuwiex waħdu. Isieħeb miegħu 12 l-apostlu u xi nisa li kellhom l-esperjenza f'kuntatt ma' Ġesu tal-fejqan mill-ispirti ħżiena u mill-marz. Dawn in-nisa kienu ġejjin minn diversi klassijiet jew ċeti soċjali differenti. Marja ta' Magdala, post tas-sajjieda, u minn din il-mara kienu ħarġu Sebaxjaten. Kien hemm ukoll Ġwanna li kienet mara kollegata ħafna mal-poter, kienet mart Ħuża, il-prokuratur ta' Erodi, nistgħu ngħidu l-Ministru tal-Finanzi ta' Erodi. L-ironija hi li x'aktarx Erodi mingħajr ma kien jaf, permezz ta' din Ġwanna kienu wkoll qed jissussidja il-missjoni tal-imgħallem. U kien hemm ukoll Sużanna. Isem Sużanna huwa isem għażiż fl-Iskrittura, għax ifakkarna fis-silta mill-ktieb ta' Danjel fejn mara Sużanna, Ludija Fidila u Safja tiġi akkużata b'mod inġust minn imħalfin korrotti. U Danjel jeħlisha bil-qawwa tal-erf mibgħut minn Alla. Kien hemm ħafna oħrajn u kollha kienu jaqduhom minn ġidhom. Id-diskors ta' San Pawl għalhekk mhuwiex kundanna tal-ekonomija, tal-finanzi, ta' dak kollu huwa progress u ġid ekonomiku,
Wara kollox is-silta mill-Evanġelju ta' San Luqa tallimna li anke l-mulej kellu l-fundraisers tiegħu. Kellu lil dawk li kienu qed jgħinuh mill-ġid tagħhom u jaqduh. Imma aħna f'jum l-indipendenza 2021 irridu nistaqsu lil nfusna. Il-flus jikmandawna jew aħna nużawhom għal ġid. Jiena nieħu l-opportunità biex nirringrazzja lill-Istat Malti talli minn żmien il-gwerra l-hawn u b'mod speċjali mill-indipendenza l-hawn huwa stat li għandu għal qalbu is-servizzi soċjali, is-social welfare, l-għajnuna għall-fqir u l-batut, is-servizzi tas-saħħa b'xejn u l-edukazzjoni. Dan kollu li jsir għal ġid komuni huwa sinjal qawwi ta' kif għandu ikun l-Istat. Il-kelma tiegħi allura trid tkun ukoll kelma ta' inkoraġġament u rikonoxximent tal-ħafna tajjeb li jsir. Jalla l-kelma tal-Apostlu missierna li hija kelma ta' mħabba u fl-istess ħin kelma ta' twissija, tiswilna ta' erf u ta' ġid.